Nafu illi il-Gvern qabad kumitat ta' esperti biex jaħdmu fuq bidliet fil-liġi għal protezzjoni tal-ġurnaliżmu, però dan il-kumitat ħadem bil-bibien magħluqa u assolutament ma nafux xejn dwar dan ix-xogħol li qegħdin jagħmlu. Dwar il-kumplament ma sar assolutament xejn. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem il-Bini ta' Kastilja, il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina qal li Robert Abela matul din is-sena minn mindu ħareġ ir-rapport tal-inkjesta pubblika abdika mir-responsabiltajiet li jabbidu bihom l-istess inkjesta u baqa' għaddej bħal donnu qisu ma ġara xejn. L-inkjesta pubblika kienet rakkomandat li l-Istat Malti jirrikonoxxi formalment u pubblikament il-falliment tal-amministrazzjoni pubblika illi wasset għal qtil ta' ġurnalista iżda din qatt ma saret. Robert Aquilina fakkar li l-inkjesta pubblika rakkomandat li jidħlu proviżjonijiet fil-liġi biex ikun żgurat li min jikser il-liġi jaffaċċja l-konsegwenzi. Sena wara b'dawk l-emendi jew mingħajrhom l-impunità għadha regola u għadha s-saltan. Apparti dan ma saret l-ebda prosekuzzjoni fuq l-evidenza li ħarġet fil-Panama Papers u fl-investigazzjonijiet dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Bil-pulizija ma resqet lil ħadd dwar il-privatizzazzjoni ta' 3 sptarijiet, dwar l-iskandlu tal-Electrogas u dwar il-Wind Farms tal-Montenegro. Robert Aquilina qal li huwa evidenti li l-Istat Malti bl-Avukat Ġenerali u bil-Kummissarju tal-Pulizija fuq quddiem ma jridux jieħdu passi fuq il-korruzzjoni li wassel biex tinqatel Daphne Caruana Galizia, l-istess impunità li għadha ħajja u reali u li m'hemm l-ebda sforz biex tkun biġġielda. Il-Prim Ministru Robert Abela u l-Gvern tiegħu irrifjutaw illi jinfatmu mill-perċimes ta' dak kollu li sabet l-inkjesta pubblika. Iġifieri illi Joseph Muscat bil-ministri tiegħu ħoloq klima ta' impunità fil-pajjiż li mbagħad ġie sfruttat sabiex ġiet assassinata Daphne Caruana Galizia. Robert Aquilina qal li l-Aqda Repubblika se tagħmel minn kollox biex dak li ġara fi żmien l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u l-Kabinett tiegħu ma jerġax iseħħ.